Bl-għajnuna tal-Malt Enterprise, il-kumpanija lokali Siċini se tkun qed tinvesti f'faċilitajiet ġodda u moderni fl-imrieħel biex tespandi l-operat tagħha fi swieq differenti permezz ta' prodotti ġodda. Dan tħabbar f'konferenza ġewwa l-uffiċini tal-istess kumpanija f'Ħalqormi fejn tħabbar kif dan l-investimenti laħaq 9 miljun euro u li bekk se jżid l-impjegati tal-kumpanija b'40%. Waħda mid-diretturi tal-kumpanija, Melanie Galjaċini, spjegat f'aktar dettal dan l-investiment. Permezz tal-għajnuna tal-Malta Enterprise u skemi oħra, il-kumpanija se tkun qiegħda tinvesti 9 miljun euro f'fabbrika ġdida biskop wieħed li b'dan ser tkun tista' tkabbar il-produzzjoni tagħha billi toħroġ prodotti ġodda fis-suq u billi tinvesti f'makkinarju aktar awtomatizzat u tal-aħħar teknoloġija b'aktar effiċenza b'nuqqas ta' konsum ta' enerġija. Permezz ta' dan il-proġett li se jsir fuq art allokata minn Indis Malta, Melanie Galjaċini spjegat ukoll li b'dan l-investiment ġdid, il-fabbrika se timxi minn żona residenzjali għal żona industrijali fl-imrieħel magħrufa bħala The Food Hub. Galjaċini spjegat ukoll kif dan l-investiment se jintlaħqu oqsma ġodda mill-prodotti ta' din il-kumpanija u mistennija jonħolqu aktar impjiegi. Il-viżjoni ewlenija tal-kumpanija hija waħda. Dik li tkompli tkabbar l-operat tagħha kemm fis-settur lokali kif ukoll dak internazzjonali. Dan jista' jseħħ billi nżidu madwar 40% tal-impjiegi ġodda fis-setturi diversi fosthom f'dik tar-riċerka u l-iżvilupp kif ukoll tal-amministrazzjoni u dik tal-produzzjoni. Id-direttriċi tal-kumpanija temmettet li l-kumpanija diġà bdiet tesplora swieq ġodda internazzjonali fosthom fl-Awstralja, il-Libja u l-Italja t'isfel. Quddiem dan l-investiment ambizzjuż il-Ministru għall-Enerġija, l-Intrapriża u l-Iżvilupp Sostenibbli, Dr. Miriam Dalli, tenniet is-sodisfazzjon tagħha dan l-investiment minn intrapriża lokali tal-familja. Miriam Dalli sostniet ukoll l-importanza tal-għajnuna tal-Malt Enterprise għal dawn il-proġetti. L-investiment li qed inħabbru llum jinkludi wkoll pereżempju investiment fir-riċerka u l-iżvilupp li hija xi ħaġa importanti ħafna u li bħala pajjiż irridu nkomplu nimbuttaw aktar investiment fiha. Għaliex meta tinvesti fir-riċerka u l-iżvilupp, kumpanija bħal tagħkom tista' ittejjeb u anki toffri prodotti ta' kwalità.